Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela qal li Gvern Laburista irnexxielu jikseb ammont sostanzjali ta' dożi tal-vaċċini kontra l-COVID-19 b'mod leġittimu iżda aggressiv. Dr. Abela qal dan waqt programm ta' diskussjoni man nies fosthom esperti minn oqsma differenti fis-soċjetà fejn fih aċċenna għal kritika li rċevit Malta minn pajjiżi bħall-Awstrija u l-Bulgarija. Ma nistrix ngħid illi aħna aggressivi fil-mod kif qed inġibu l-vaċċin f'pajjiżna, m'aħniex qed noperaw minn taħt kif akkużana ħadd ieħor, le qed noperaw b'mod leġittimu, imma iva qed inkunu aggressivi. U ma nsejħilix dberbiq ta' flus, le. Fil-fatt dan il-front li nfetaħ kontra pajjiżna għandu waraħ pajjiżi li huma membri fil-Partit Popolari Ewropew u li fih jappartieni l-Partit Nazzjonalista. Dr. Abela appella għall-għaqda quddiem dan l-attakk li jekk jimmaterjalizza jista' jissarraf f'anqas dożi tal-vaċċin li jkun jista' jġib pajjiżna u kien grazzi għal din il-ħidma li llum pajjiżna huwa l-aktar stat membru fl-Ewropa li qed ilaqqam nies. Inserta li dan il-front li nfetaħ kontra Malta minn numru ta' stati membri tal-Unjoni Ewropea għandu warajh pajjiżi li huma membri fl-IPP li hija l-familja politika li jappartjeni għaliha il-Partit Nazzjonalista. U hekk nemmen li hemm test importanti ta' għaqda nazzjonali. Hekk kif fl-aħħar jiem iddaħlu miżuri restrittivi ġodda, Dr. Abela qal li l-Gvern dejjem mexa għabbażi ta' xjenza li kellu qudiemu u seta' jieħu d-deċiżjonijiet għabbażi s-sitwazzjoni fil-mument u dejjem b'kawtela. Dan fil-waqt li żamm il-bilanċ bejn is-saħħa u l-għejxien tan-nies. Irid ikollok letteralment overview holistika tas-sitwazzjoni kollha u mbagħad tieħu id-deċiżjonijiet. Kruċjali iżda li dejjem żammejna l-bilanċ. Prinċipju ewlieni kien li żammejna l-bilanċ. Il-protezzjoni tas-saħħa tan-nies dik ewlenija imma mbagħad ukoll il-protezzjoni tal-għajxin tan-nies. Hawnhekk intervjenew bosta persuni minn kull settur tas-soċjetà, fosthom il-Professur Stephen Montfort u Dr. Marius Caruana. Il-Professur Montfort kellem dwar il-varjant il-ġdid li qed jiddomina fil-maġġoranza ta' każijiet pożittivi f'Malta. Sostna kif dan jista' jiġi trasmess b'rata ta' 70% aktar mill-virus oriġinali. Madankollu minkejja din ir-rata spjega li dan ma jfissirx li wassal għal aktar imwiet. Jaħsbu li huwa between 40 to 70% iktar transmissible. U barra minn hekk hemm xi studji kien hemm minn London School of Hygiene and Tropical Medicine, Imperial College u daħħar Exeter li qed jissuġġerixxu li dan jaf ikun iktar sever. However, hemm question marks pal kwalinkwe studju xjentifiku perkażu mill-Mayo Clinic u mis-CDC li għandhom bżonn iktar informazzjoni. Dr. Marius Caruana spjega li bħalissa qed jingħataw madwar 4,000 doża tal-vaċċin kuljum f'40 ċentru madwar Malta u Għawdex. B'hekk spjega li madwar 17% tal-popolazzjoni Maltija hija mlaqma b'doża tal-vaċċin. Hawn żied jisħaq biex il-poplu jinforma ruħu biss permezz ta' informazzjoni uffiċjali li teżisti dwaru. Nixtieq nenfasizza li jekk qed tirċievu l-appuntament biex tmorru tieħdu l-vaċċin, ma tibżawx mill-vaċċin, il-vaċċini s'issa li għandna available jidhru li huma safe, li nieħdu l-parir li huwa uffiċjali, parir professjonali u pariri mediċi u ma noqogħdux biss fuq sorsi oħra ta' informazzjoni li nkunu nistgħu naqraw minn bnadi. Il-kirurgu Joe Etienne Abela sostna wkoll dwar l-investiment importanti li qed isir minn Gvern Laburista fil-qasam tas-saħħa minkejja l-isfidi li qed iġġib magħha l-pandemija. Saħaq li l-varjant il-ġdid ħoloq sfidi ġodda, madankollu ma waqqafx l-investiment favur il-frontliners fosthom f'apparat mediku hekk kif dawn qatt ma naqsu fl-aħħar sena. Dwar l-ekonomija intervjena wkoll id-deputat segretarju tal-General Workers Union Kevin Camilleri li aċċenna għaż-żamma qawwija tal-impjiegi f'pajjiżna meta kkumparat ma' pajjiżi oħra permezz tal-miżuri kbar li ħabbar il-Gvern tul l-aħħar sena. L-analista finanzjarja Jessica Camilleri tkellmet ukoll dwar il-qagħda ekonomika ta' pajjiżna minkejja l-pandemija u fakret kif il-Kummissjoni Ewropea tat riżultati pożittivi għal Malta hekk kif se tkun minn tal-ewwel li se tirkupra mill-effetti ekonomiċi tal-COVID-19. Sostnit l-importanza ta' tranzizzjoni lejn sistemi aktar diġitali u teknoloġiċi biex ir-rotta lejn normalità ekonomika
tkun aktar faċli.